Dan il-programm huwa adattat għal kull età. Dan il-programm se jitwassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Valio Butter, All-Italia, Emborg, Lo Naturelle, Stork, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul. Nilqakom għal-programm ieħor What's Cooking flimkien miegħi ġol kċina għal 25 minuta. Qegħdin f'Diċembru kif qegħdin taraw żejjin studio b'dak kollu li jagħmel il-miliet, ir-reefs, il-berries, il-baubles, insomma għaliex għax illum it-tissir huwa tissir tal-miliet biss tal-festi. U llum għandi żewġ riċetti verament tajbin għal dawn iż-żminijiet ta' festi. Issa meta ngħid żminijiet ta' festi mhux biss għal ġurnata tal-miliet, imma matul ix-xahar kollu ikollok nies id-dar, mistiednin jew familja. Illum għandi dawn iż-żewġ riċetti għalikom. Ħanibdew se nagħmlu pot żgħar mimlijin bit-cheesecake. Cheesecake bil-berry sauce, bil-mascarpone, u mbagħad se nagħmlu siġar ta' ċikkolata u npoġġuhom fin-nofs. Riċetta verament ħelwa u dik nara adattata għal Christmas Day. It-tieni riċetta se nkunu qegħdin nagħmlu cake ta' spice u l-ginger, a naked cake, vurdi ħanżejnu bil-buttercream tal-cream cheese u nżejnuh bil-rosemary, bil-sprigs, berries u affarijiet hekk. Riċetta oħra verament sabiħa għal dawn iż-żminijiet ta' festi. Nibdew, ma jien ħanibda bil-mascarpone cream cheese filling għal dawn il-pots. Issa jien hawnhekk għandi dawn il-pots iż-żgħar tat-terrakotta, hekk issibhom tal-plastik tal-ġieġ koloriti, importanti li huma tajbin biex toqgħod dik is-siġra taċ-ċikkolata. Hawnhekk jien għandi 500 gramma mascarpone cheese, għandi 250 hawnhekk u ħanżid il-kumplament. Tajjeb. Ħanżidu hawnhekk ukoll għandna 150 gramma icing sugar, għandna l-qoxra maħkuka tal-arinġa u għandi wkoll ftit vanilla essence. Issa li sa nagħmel ħanpoġġi dik hemmhekk u ħanħawwad bil-whisk. Dan huwa l-mili ta' dawk iċ-cheesecakes. Okay? Sempliċi ħafna. 4 ingredjenti. Voilà, lesta. Ma tistax tkun iktar faċli minn hekk. Issa, li se nagħmel qabel inkomplu biex nagħmlu dawn il-pots, jien hawnhekk nixtieq insellja l-ħabiba tiegħi Claire għax il-bieraħ ċemplit qalt li Manuel qalt li isma' ħsibt fik u xtrajtlek dawk u żomm għall-programm. Dawn huma chocolate and mint sticks, okay? Mhux qed nipprova nagħmel riklamju għax għadhomni l-ħabiba tiegħi. Claire, grazzi ħafna Claire minn xara u llum se nagħmel riċetta speċjali għall-miliet għal Claire għax sa nkun qed nagħmel dawk is-siġar b'dawn, norikom iktar tard. Mela, ċikkolata, għandna bżonn ċikkolata ħadra. Jien sa nkun qed nuża ċikkolata bajda hawnhekk li sa nagħmel għandi ftit green food coloring qatra. Ħankisser diċ-ċikkolata u ndewwibha banju Marie, okay? U iktar tard norikom kif nagħmlu dawk is-siġar. Jien mbagħad indewwibha. Nibdew dawn il-pots, mela. Hawnhekk ħanixxelu stove. Jien ikolli ħafna enerġija għax dal-programm vera fast, kont qed naraħ l-aħħar darba, illallu spiċċa diġà għamilt dawk iż-żewġ riċetti, tliet riċetti, mela ħanixxelu hawnhekk. Jien vera nħobbu l-miliet, vurdi llum għandi burdata vera tajba. Ħanamlu berry jam, okay? Berry jam. Għamiltu fl-ewwel programm dak il-berry jam dawn il-frozen berries, għandna 200 gramma frozen berries. Dawk sejrin hemmhekk, hawnhekk għandi jisu 300 gramma. Jien ħanamlu kollu, għax jien dan nuża ħafna dan iż-żminijiet. 100 gramma zokkor imdewweb ġol-meraq tal-arinġa. U dawk san sajruhom flimkien xi 5 minuti, 10 minuti, inħalluha ssir bil-mod. U tispiċċa hekk. Qegħdin tarawha? Iva?
Għamlu li jek bil-kamra, Iva. Ok, mela. Għamlu dawn il-cheesecakes, mela. Għanna il-berry jam li huwa dak kiesaħ jispiċċa hekk. Għanna il-gallettini infarkin, bħalli meta nagħmlu il-cheesecake, infarku dawk il-gallettini għal-bejs. Tiddarba mhux ta' nagħmel buti. U għanna il-mascarpone filling. Marija taf kemm tfuq din palissa. Mela, għanna dawn il-pot. Sara, jien ħanamel waħda. Ħalli jekk jispiċċali l-ħin ma naħlix iktar ħin. Ħanieħdu ftit mill-biscuits, il-gallettini. Ek tridu tistgħu titfgħu ftit minn din it-taħlita ta' ġam aw ġew. Ma naħsibx tista' nagħmel hekk issa. Ftit minn dal-ġam. Kemm jaħrab il-ħin. Insomma, dawn huma kollha riċetti għal żminijiet tal-festi, ara x'qed nagħmel. Ir-riċetti ssibhom fuq il-website aceline.media. Ħanagħmel waħda ara. Nistgħu nippajpjaw, mela dik tmur hemm. Tajjeb, ħanagħmlu ftit iktar berry jam, ftit iktar mascarpone, sa fuq, tajjeb. Mbagħad nispiċċaw bil-ħamrija u l-ħamrija f'dal każ sa jkun il-gallettini. U dik hija l-bażi iċ-cheesecake pots għall-miliet. Qegħdin tarawha mela ħankompli. Lesti biex nibdew it-tieni riċetta in-naked ginger cake għandna il-rosemary, il-berries u l-gingerbread stars. Ħanibdew. Hawnhekk għandna bżonn il-margarine, 225 gramma margarine, fil-fatt kważi l-pakkett kollu. Ħanabad sikkina. U kuma sa nagħmlu ħantellaw flimkien mal-zokkor. Għandna zokkor ismar u zokkor abjad. Mela dieħel il-margarine hawnhekk. Whoops. Waqgħet biċċa żejda, ħanaqlaħħa tajjeb. All right. Għandna zokkor, żewġ tipi ta' zokkor. Għandna 200 gramma zokkor abjad. U 120 gramma zokkor ismar. Juwa dan hawnhekk. Min diġà eżintu, dak huwa lest. U kuma sa nagħmlu ħantellawhom flimkien, ħanżid ukoll ftit vanilla essence. Ħanagħmel naqra storbju issa. Mela we're gonna beat them together. Issa, sadattant ħanagħmlu hekk. Għandna bżonn ismar 130 grams. Skużawni, hawnhekk diġà eżintu. 130 grams, 130 gramma. Għandna bżonn abjad plain. U hawnhekk għandna 270 gramma. Nipprova niżen kollox bil-lest ħalli ma naħlix ħin. Għandna bżonn 3 kuċċarini baking powder. 1, 2, 3. Issa hawnhekk diġà preparajt is-spices jien. Għandna 2 kuċċarini ginger, 2 kuċċarini cinnamon u kwart ta' kuċċarina nutmeg. U dawn huma dry ingredients. Ħanħawduhom flimkien. Tajjeb. All right. Il-komplement ta' ingredienti għandna yogurt 240 gramma u 4 bajdiet. Issa li sa nagħmlu naraw danek huwiex ħafif biżejjed, spatula. Ħanġibu spatula. Tħobbu s-sajru dawn iż-żminijiet ta' festi, hekk il-kċina tkun riħa ta' orange, zest, star anise, cinnamon sticks, verament hawn riħa dik iċ-cheesecake pots kellha vera riħa hekk tomit tal-miliet. All right, ħanlaqqat ftit. Hija ħafifa biżejjed. Din iktar tard sa nagħmlu il-cream cheese buttercream. Issa ħanżidu l-bajt fuq speed iktar baxx. 1, wieħed, 2, 3, 4,
Għamwaqqaf għax waqat li bitċoxra, għawi jara, lajta. Għax il-mami tiegħi kienet tgħidli kisser il-bajt ġo xi ħaġa żgħira u mbagħad itfaħħa, ma nismax minnha x'vera. Ħanerġa' nħawwad ftit. Inselli lill-mama, il-mami minn hawn. U l-bieb kollha tagħna u l-familji. Mela, żidna dawk l-erba' bajdiet. Issa li se nagħmlu huwa faċli. Ħanerġa' nlaqqat. Għax ikun hemm ftit buttir imwaħħal fil-ġemp ta' kit-sokkor, fatti hekk. Ħanżidu nofs il-kwantità ta' tqiel. U nofs il-yogurt. U nħawdu. Issa hawnhekk għandi treacle għasel iswed 280 gramma. Dak dieħelaw issa 280 gramma għasel iswed. Dal-kejk verament huwa tajjeb. Jien diġà preparajt il-kejk bil-lest, ovvjament ħalli nista' nżejnu iktar tard. Xin ftaħt il-cling film li ksejtu bih, dik ir-riħa ta' spices u ginger, dawk li werħ tal-miliet ħarġu. Issa, inħawdu dan. Issa dan sejjer ġoklet containers, jien nuża dawk tal-foil, il-disposable, bżarek ta' xi 8-9 inches. Ma jkollix ukoll lanqas klet lanet eżatti l-istess, imma ideali tagħmilhom ġo klet lanet u mhux ġo wieħed, idum iktar biex isir u sakemm isir in-nofs barra jkun maħruq. Mela klet pans, dawk id-disposable foils, klet layers ġo l-forn, jieħu jisu 30-35 minuta. Ħanżid l-aħħar nofs ta' dry ingredients u hawnhekk il-yogurt inħawduh ġo l-forn 180 degrees għax 35 minuta. Ħanħawwad. Sadattant jien bdejt nagħmel il-cream cheese buttercream. Mela jien hawnhekk kelli 300 gramma butir fin, tfajtu ġol magna u tellajtu. Okay? Ħanżidu hawnhekk 600 gramma icing sugar. Hemmhekk kelli 4, ħanżid ftit iktar hawnhekk. Nħawduh bil-mod bi splash guard biex indaħlu l-icing sugar. Issa ħanżidu wkoll il-cream cheese. Jien hawnhekk għandi 200 gramma cream cheese. Once li dan ikun lest ħanżid il-cream cheese. Okay, ħanħalli hawnhekk. Ħanħalluh jitla sew. Mela, jien hawnhekk għandi dik iċ-ċokolata bajda. Tiftakar fil-bidu tal-programm għattilkom li kelli ċ-ċokolata bajda tfajt ftit kulur aħdar u hawnhekk dew wibta. Kenna dawn is-sticks li tatna l-ħabiba tiegħi Kle, issa ħanurikom kif nippajpjaw. Mela din sejra hawnhekk. Żomm sekonda. Nitfgħu il-cream cheese u nħawdu kollox. Okay, sanħalli għaddu. Dak huwa l-cream cheese buttercream. U tfajt ukoll kuċċarina vanilla extract. Ħanħallu din titla. Mela, dawn il-chocolate trees. Okay, aħna bħala ħin. Mela, kull ma sa nagħmel naqbad ftit ċikolata. Nitfa' stick fuq il-karta strazza u ħanippajpja il-forma tal-Christmas tree. Kif sa taraw issa. Ħantellaħa biex tarawha fuq l-imkamra hawnhekk. Nitfgħuha ftit sprinkles u nħalluha taqgħad. Jien diġà preparajt ftit. Mela ħankompli hawnhekk.
Jina hawnhekk bdejt inżejjen dak il-cake, ħan nispjegalkom eżatti x'qed nagħmel. Mela użajna l-buttercream to do a naked coating hawnhekk fuq il-cake. Furdri għadek tara dik il-cake minn nofs ma huwa lix, very rustic. Issa li għamilt qabel il-programm beda, ftit skook tal-rosemary, ftit ilma jew abjad tal-bajt vera ftit u ġol casting sugar u jiġu jisom frosted. Għamilt l-istess bil-berries, dak imbagħad jinxef. Għandna dried orange slices u għandi wkoll macaroons u stilel tal-gingerbread. U dan verament huwa sabiħ. Ara xi ġmiel. Nibdaw nżejnu kif naf nagħmel jien, guys, taf kif drajtuni issa il-mod kif nibda nżejjen il-ħelu u l-affarijiet ara. Impoġġu il-rosemary, vera jagħmel sabiħ. Issa ġeneralment tarawni nuża edible flowers u kol ċertu wera. Illum qed intikom idea oħra. Għal min forsi ma jridx imur jixtri dawk il-affarijiet għax mhumiex irħas fil-verità, tistgħu tagħmluhom intkom, eżempju min għandu rosemary id-dar. Nużaw il-ħabaq, il-weraq frisk tal-ħabaq kif ukoll in-nanieħ. Hemm ħafna affarijiet differenti li nistgħu nagħmlu. Jien hawnhekk ħankompli inżejjen hawnhekk ara. Għandna l-berries, il-rosemary, ara xi ġmiel. Ftit blueberries. Somma dik hija l-idea, dawk l-affarijiet kollha li għalija jagħmlu il-miliet. Nistgħu nitfgħu ftit cinnamon stick żgħar jekk irridu ara xi ġmiel. Okay? Issa, dawk il-pots ta' cheesecake, karom, kull ma rridu nagħmlu ħriġnihom minn ġol fridge. Ara x'diżerta hija din, ara xi ġmiel. Jien dawn issa ħanagħmilhom bil-kwiet, għandna ftit ħin ta' riklami, moment ta' pubbliċità, u niġu lura Steve u x'vera, u nlestu il-programm b'dak kollu li għamiltinu. Ibqgħu hemm, jien ħanagħmel l-aħħar preparamenti u nagħlqu l-programm. Ibqgħu hemm. U hawnhekk għandna żewġ desserti lesti għalikom illum. Għandna dawk il-pots, il-cheesecake pots, ġo dawk il-pots ta' terrakotta, bit-cheesecake ġo nofs dak il-berry jam, għamilna il-gallettini jisom il-ħamrija tal-pot. U dawk is-siġar verament sbieħ bil-white chocolate, tfajna ftit kulur u dawk is-sprinkles. Jiena għalija hija desserta għal Christmas Day, hija verament sabiħa. U xtejdli għal din, this ginger naked cake huwa sabiħ immens. Imżejjen sempliċi, m'għandekx bżonn xi arti biex iżejjen, ftit biċċiet ta' rosemary, ftit berries, kellna il-red currants, dried orange slices u ġast poġġihom fuq xulxin biex iżejjen il-cake. Ir-riħa u t-toma tal-ginger cake huwa verament xi ħaġa speċjali għall-miliet. Żewġ riċetti għal żminijiet tal-festi, tinsewx il-website aceline.media, għandna nerġgħu nintaqgħu għal programm ieħor bl-ikel tal-festi il-ġimgħa dieħla. Ciao ciao. Dan il-programm twassal lilkom bix-xewqat tajba ta' Strand Palace Agency Limited, Valio Butter, Olitalia, Emborg, Le Naturelle, Stork, Interspa Supermarkets, Miracle Foods u Denby by Greg and Elul.